Inti qabelkom ħallinnieka. Sinjuri nilqawkom għal xuta il-programmi li 50 ħin dawwarkom dawra ma dak li kunet iġi għandkom xi ħaġa. X'tibatulna, ibatuilna? Hawnhekk. Ħallina x'tweja għandek. Ija, naddaft il-ċina. Tajjeb, good. U ddeċidejt li neħles minn affarijiet li jaqqas kont nobsol li għamlu daqshekk ċara di, tara? Dawk il-grif li għandha fuq għaċ-chopping board armi. Dawk batteri dak marti fisser. Taf kemmu diffiċli biex nandafu muġi dik titarmi, anka skiken eżempju, il-skiken li madomx jaqtaw, ju għandhom dak id-daqqiet. U dawk iskiken li ma jaqtawx normalment ikunu dawk li jaqtaw lek subajk, ġifir U importanti. jekk għalla ħares għatin għataw lek subajk għalik problema kbira għax tfotti l-iktar hobi li tħobb. X'inhu l-iktar ħobbi? Ħammel imnieħrek, ejja! Wijeb, għal soħra, minn xiex ninqeda. Ma insomma, anka eżempju li marfa tal-ewda, dik, jekkun qadima hija lukanda tal-batteri dik. L-isponza. Naf li tkun għal-qalbkom. Imma l-isponza. Xar nagħmel ibbja. Sakemm ma tkunx minn dawk li jiġu sterilizzati, taqbad totalmija manka ġimgħa ħafna, taf kif inkella tkun dar tal-batteri kif qed tgħid inti. Anka dix temmen id-dix tal-ħadid jew hekk, jekk ikun fih is-sadid dak huwa ħażin ukoll. Bħalissa naf qed tarawna d-darba tajdu korrekt, Dan korrekt, naf xiġrilkom, torbtu qalbkom mal-ħaġa, ma tkunux tixtiequ tarmu, ma jekk ma tidux torbtu qalbkom mal-batteri isimgħu minni u warmu lem. U millum ħanitilqu b'serja ġdida, iva sinjuri ddeċidejna li f'dal programm għandna bżonn intukom kors ta' etikett. U minn ħajkolna? Għandna magħna li Sur Raymond Marquette. Xiġwi. Hello. Warrajt, kolossew. Right inti bħalissa. Jiena Raymond Marquette qed inħossni perfett u jiena xogħli bħalissa qed nagħlem l-etikett. U that is my cat. U dik il-mara, Yvette, tħobb iddoq il-klarinett. Ija, ok, nibqgħu għaddejjin biha. Sur Marquette, illum għandi mniżżel jiena u li ħatallimna xi etikett f'każ li tkun mistieden xi stand-up reception eżempju. Prosit. L-stand-up reception saru moda ħafna, eżempju ta' ikun hemm ministrajt għandi 5,000. Ekku bekk, mhux minti. Iwa, mhux fuq dal-istazzjon. Mhux fuq in-net. Mela mhux Mela, l-importanti fi stand-up reception illi dejjem ikollok idejn bit-tazza. Kalli inti tkun qed tixrob minn fuq dak li jkun li tħallas. L-oħra irid ikollok id biex tkun tista' tiħodlu bidejh. Il-min? Il-min ikun ġej toħodlu bidejh. Il-handshake importanti biex il-moment ikun perfett illi il-handshake tafasilu naqra, mhux tkun isak il-merħi, xi ħaġa oħra. Ġieli l-stand-up receptions tispiċċa tpoġġi għax tajja. Meta jiġi jkellmek xi ħadd xi tittamel? Terġa' tqum. Bravu għax dik hija edukazzjoni. Sewwa sakemm ma jkunx qasir u tibqa' bil-qiegħda. Eżempju darba. Kelli stand-up reception ma' Mario Morales u bqajt bil-qiegħda għax kieku qomt konti waqgħu daw. Ejwa ħalli ejja l-Mario għax aħna nħobbuh x'affarijiet daw ħallih. Issa. Kif tħares xejdula dik ejja għajdli? Eye contact. L-eye contact hija importanti ħafna x'edukazzjoni. Jien hekk spiċċajt irranġajt mal-mara Yvette li tdoq il-klarinett kien moment perfett. U tħaltila dirett. Iwa, ta' grazzi, nkomplu d-darba li miss. U sinjuri, dak kien ir-re tal-etiketti Sur Marquette. Illi aħjar waqfuħa qabel daħħalna fit-trabil. Issa, sinjuri, bħalissa diskussjoni kbar dwar is-sigaretti, il-vape u anke xixa. Li ma minn dawn jagħmel l-iktar ħsara? Vape, xixa jew sigarett.
Li ma minn dawn huwa l-iktar perikolus għal saħħtek. Is-sigarett, l-aktar tipjib studjat li jagħmel ħsara u problemi fis-saħħa. Kull sigarett għandu aktar minn 7,000 kimiċi differenti u 70 minnhom jesponuka l-kanċer. Ix-xixa ittik volumoli ta' kimika tossika f'darba biss. Fil-fatt, sija xixa tesponik għal aktar sustanzi u kimiċi u anka periklu aktar minn pakkett sigarett. Il-vapes għandhom inqas kimiċi minn sigaretti normali u jagħmlu inqas ħsara minn sigarett, però xorta fihom ir-riski tagħhom. U minn out paper shit paper, jisimaw minni if u paper. U mhux diffiċli ta' jew mhux diffiċli. Intaf? U jiena waqaft mid-darba ġifieri ta' biex nagħmilha jien jagħmilha kulħadd.